Meta nerġa' inħares lejn liben il-ħali fil-pittura ta' Rembrandt, issa narah f'dawl għal kollox ġdid. Narah bħala Ġesu li ġej lura għand missieru u missieri, għand Alla tiegħu u Alla tiegħi. Niddubita kemm Rembrandt innifsu għax ħaseb dwar liben il-ħali b'dan il-mod. Dan l-arfien ma kienx parti mill-predikazzjoni u l-kitba ta' żmienu. Dan kollu li f'dan iż-żagħżugħ mifni blejja u mkisser naraw il-persuna ta' Ġesu innifsu iġbinna faraġ kbir. Iż-żagħżugħ manna mill-missier ma jibqax biss midneb wieħed li nidem imma il-bnedmin kollha li jerġgħu lura għand Alla. Il-ġisem infarrak tal-liben isir il-ġisem infarrak tal-umanità. U il-wiċċ bħal ta' tarbija tal-liben li jerġa' lura isir il-wiċċ tal-bnedmin kollha li ibatu u jixtiequ jerġgħu jiħtlu fil-ġenna li tilfu. Għalhekk il-pittura ta' Rembrandt issir ħafna iżjed mill-istampa tal-parabola li tqanqanna. Issir il-ġabra fil-qosor tal-istorja tas-salvazzjoni tagħna. Id-dawl madwar sew il-missier u sew liben issa ikellimna fuq il-glorja li hemm tistenna lil-Ulied Alla. Ifakkarna fil-kliem tal-għaġeb li insibu fi Ġwanni. Issa aħna Ulied Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidher hu aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu.